Eluf ta' studenti fi skel postsekondari u terzjari qed jiġu mistiedna biex b'mod miftuħ jitkellmu fuq suġġetti li joqtu liż-żgħażagħ fil-laħam il-ħaj, anke kan ħafna jistgħu jkunu tabu. Bħala parti mill-programm Bex Beyond Alcohol and Substance Abuse, immexxi mis-setqa l-Aġenzja fih dan il-Fondazzjoni għas-Servizz ta' Ħarsien Soċjali l-FSWS, professjonisti jżuru l-iskejjel u jitkellmu dwar suġġetti vari forma ta' edukazzjoni informali. Fl-Università, Amy Borch Taylor, il-koordinatriċi tas-servizzi ta' prevenzjoni tas-setqa, spjegat li fost is-suġġetti diskussi hemm l-użu għas-sustanzi u l-alkohol u l-istress fil-ħajja studenteska. Bdew subtopics li jikkonċernawhom, pereżempju l-alkohol u kif nistgħu nkunu responsabbli billi nużaw. Ma ngħidulhomx isma' tixorbux qatt sa, imma nagħtuhom tips kif jistgħu huma jixorbu b'mod responsabbli, ma jesaġerawx. Tajjeb, xi ħaġa oħra nitkellmu magħhom hija fuq stress and coping, nafu kemm hawn ansjetà, jiġifieri importanti li nitkellmu fuq dat topic ukoll, fl-aħħar mhux l-inqas nitkellmu fuq l-addiction. Emma De Gabriele, il-Social Policy Officer tal-Kunsill Studenti Universitari, il-KSU, tkellmet dwar l-importanza li dawn is-suġġetti partikolari jiġu diskussi ma' żgħażagħ. Nafu li dan huwa problema li jiffaċċaw ħafna żgħażagħ, inkluż l-istudenti, u naħseb għalhekk huwa importanti li jkun hawn dawn l-attivitajiet u dawn l-avvenimenti, speċjalment b'mod informali għax naħseb il-messaġġ jasal aktar ċar meta jkun hemm dawn l-attivitajiet informali. Smajna minn fom l-istudenti infushom x'jaħsbu dwar dan. Nemmen li exhibitions bħal daw vera jgħinu l-studenti biex ikollhom għarfien fuq każijiet kurrenti, at the end of the day addiction hija xi ħaġa li qiegħda fis-soċjetà tagħna. Bħala studenti niġu affaċċjati b'ħafna naħseb tentazzjonijiet forsi ħabba peer pressures u hekk u naħseb li huwa importanti li daw jiġu diskussi. Nemmen li iva l-ewwel nett il-prevenzjoni hija ferm aħjar mill-kura. Jiġi l-fatti li l-istudenti u żgħażagħ jkunu konxi ta' dak li qed jiġri u l-konsegwenzi li jistgħu jkollhom dawn l-affarijiet huwa pass importanti għax jekk studenti u żagħżugħ jaf din nasba diffiċli li joħroġ minnha. Hawn lajnuna wkoll jiġri xi ħadd jaqaf in-nasba dejjem hawn dejjem tista' tikseb lajnuna u ħafna servizzi wkoll b'xejn u tajjeb li ma taqax għal daw il-vizzi ovvjament. Tista' tmur ġirija, tmur il-ġim, how to cope with stress tipo u dejjem hemm alternattivi.